Il-Blue Heroes għandhom iqumu jsabtu saqajhom u jisalvaw il-Partit Nazzjonalista. Stqarr l-akkademiku Mario Tomas Vassallo fuq il-programm Paperscan il-ħadd filgħodu, dan wara li ġie ppubblikat l-istħarriġ ta' Times of Malta li wara kif Bernard Grech reġa' naqqas fil-waqt li beqgħet b'saħħitha l-fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista reġa' żied. Vassallo stqarr li l-Blue Heroes għandhom iqumu malajr kemm jista' jkun biex isalvaw il-partit. Huwa wake up call l-oħra l-Blue Heroes biex jerġgħu iqumu fuq saqajhom, isabtu saqajhom u isalvaw il-partit. Ma jistgħux jibqgħu reqdin il-Blue Heroes. Qabel l-elezzjoni ġenerali? Qabel l-elezzjoni ġenerali? Illu għada jew il-lejla. L-hekk imsejħa Blue Heroes kienu taw it-tmun tal-partit lil Bernard Grech wara li qamu kontra Delija bl-iskuża li ma kienx qed iġib riżultati tajbin fis-surveys. Kien għalhekk li l-akkademiku Mario Tomas Vassallo innota li jekk ma jqumux issa kontra Bernard Grech li qed iġib riżultati ħżiena wkoll dan ikun double standard b'referenza għal dak li sar Mejdrin Delija. Wasal ukoll U jekk ma jsirx hekk fl-opinjoni tiegħek hija ġustizzja Mejdrin Delija? Mhux hekk double standard. Mario Tomas Vassallo stqarr ukoll wara l-elezzjoni ġenerali il-pressjoni sabiex il-Partit Nazzjonalista jinfired ser tiżdied. Dan hekk kif hemm qasma ideoloġika u allura m'hemmx triq oħra. Għadda saltna maqsuma fiha nnifisha ma tista' tieqa' fuq saqajja u l-Partit Nazzjonalista huwa maqsum fih innifsu, maqsum mhux jekk hux leader A jew leader B, imma maqsum ideoloġikament. U jiena wieħed li nemmen ngħid u qed tappubblika illi wara l-elezzjoni li jmiss se tikbel lajta biex il-PN jinqasam f'żewġ partiti. Għaliex il-fazzjonijiet huma irrikonċiljabbli. Fl-istess programm li fih Vassallo skrutinizza żewġ partiti u x'qed iwassal għar-riżultati tas-surveys stqarr kif bis-saħħa tal-Prim Ministru Robert Abela il-Partit Laburista irnexxielu joħroġ minn żmien diffiċli u jkompli jġeddet lilu nnifsu. Il-mod eċċellenti ta' kif irriġenera lilu nnifsu huwa xi ħaġa inkredibbli u dan kollu mertu tal-Prim Ministru Robert Abela.